Waqt il-program reporter, il-segretarju parlamentari Michael Falzon għal li fil-waqt li diġa tħallas minn kellu jieħu sa 15,000 euro ta' art li kienet ġiet espropjata, issa jmiss li l-min għandu jieħu aktar. Għamilha Michael Farrugia l-ewwel sena ħallas il-kull minn kellu jieħu inqas minn 15, jekk alla jrid fil-budget li ġej, waħda mill-miżuri li se nagħmlu hija li se nħallsu lil kulħadd minn fejn hu u min hu li għandu jieħu sa 50,000. U dik hija d-differenza sejf. Barra minn hekk il-Management Efficiency Unit qed jaħdem favur bidliet pożittivi fid-dipartiment tal-Artijiet. Dan huma żewġ rapporti li ħarġu issa internament mill-MU u bħalma naf jien jaf il-ħabib tiegħi Jason. Kif hemm suġġerimenti nibdlu, dik hija d-differenza bejna. Is-segretarju parlamentari sfida lid-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi biex isir intervent politiku fil-konfront tiegħu jekk hemm il-darba joħroġ li kien involut fil-legalità dwar il-proprjetà fi triq żekka. Ma jiena, aw, skettament. Jekk jemmen dak li għaddi kemmat li jien, b'xi mod intervenejt lill-periti li appuntom hu stess. Li b'xi mod jew ieħor innegozjajt bej gaffaren għaw terzi persuni. Jista jgħidhom qegħdin hawn quddiem in-nies jgħidha issa ikun ċert minn xi jgħid għax imbagħad jien niddiriġi l-moħim ieħor. Għal dan Jason Azzopardi ma provda ebda tweġiba, iżda baqa' jinsisti li s-segretarju parlamentari għandu xi kjarifika. Michael Falzon fakkar li Jason Azzopardi min għamel li stimi fil-każ tal-proprjetà fi triq żekka. Din, dottor Azzopardi, stima tal-Perit Skotto. Alright? Ommu kostitwenta tiegħek u ħarġet għal kunsill lokali mal-Partit Nazzjonali għal ġdid. Int qed tgħid illi dak korrott u li jagħmel stima ħażina. Id-direzzjoni politika. Kupaċenzja, kupaċenzja. Le, għalik middik. Doktor Azzopardi. Biex ma jkollix. Qed farfar mhux qed infarfar. Dawn huma sitt stimi tal-Perit Spiteri. Ftartu inti fis-sena 2010.